Ir-raba vapur huwa essenzjali. Dan qalu Joe Muscat il-kap eżekuttiv tal-Gozo Tourism Association f'kummenti li tal dan l-istazzjon wara li l-assoċjazzjoni ppreżentat id-dokument tagħha għal budget li jmiss. Muscat kellem dwar il-vapur Nikolaus li daħal fis-servizz 3 snin ilu u fakkar kif meta dan il-vapur ma kienx fis-servizz għall-ġurnata inħass bil-kbir in-nuqqas tiegħu. Dan ifisser li tul dawn l-aħħar 3 snin der li hemm bżonn 4 vapuri sabiex ikun offrut servizz effiċjenti. Ara matul dan l-aħħar snin kienet qed tinħass ħtieġa tar-raba vapur u anke aħna bħala assoċjazzjoni fil-proposti tal-budgets preċedenti konna diġà għedna biex jidħol il-raba vapur. Dan effettivament daħal 3 snin ilu u wera kemm bżonn jus għaliex beda itaffa ħafna mill-kjużi li kienu jinġemgħu meta kellna 3 vapuri biss jaqdu s-servizz bejn Malta u Għawdex. Rajna wkoll li dan l-aħħar meta ġurnata minnhom dan il-vapur ma kienx fis-servizz ukoll inħass in-nuqqas tiegħu u allura wara biċ-ċar li dan huwa ir-raba vapur huwa xi ħaġa essenzjali. Joe Muscat qal li jekk jinbena raba vapur dan għandu jkun fuq il-linji ta' 3 vapuri li hemm fis-servizz bħalissa. Barra minn hekk din l-assoċjazzjoni tqisu bħala investiment fl-infrastruttura ta' Għawdex. Ikun vapur iktar aċċessibbli u m'għandniex dubju li ir-raba vapur jekk jinbena fuq it-tlieta ta' qabel itejjeb ħafna iktar is-servizz bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Il-GTA qed tinsisti li tul dawn l-aħħar snin kien hemm titjib fil-konnettività bejn Malta u Għawdex b'diversi servizzi ġodda, iżda fakkar kif mingħajr il-mina diġà hemm il-problema ta' traffiku f'Għawdex u jemmen li jekk issir il-mina il-problema se tkompli tikber. Aħna f'Għawdex il-gżira diġà għandha l-problemi ta' traffiku tagħha u bil-mina aħna persważi li ser inkunu qegħdin nitfgħu bejn wieħed ieħor 5,000 karozza oħra kuljum fi gżira Għawċija illi anke l-infrastruttura tat-toroq illi għandna m'għandix il-kapaċità illi tilħaq. Barra minn hekk aħna nemmnu wkoll illi Għawdex għandu ikompli jżomm dawk il-karatteristiċi tiegħu, karatteristiċi li fuqhom aħna komplejna nirreklamaw il din id-destinazzjoni u għal daqstant nemmnu illi anke l-mod li bih tasal lejn Għawdex għandu jkun b'mod permezz tal-baħar u anke permezz tal-ajru. Giulia Falzon għal Net News.